kem aħjar li bqaj f'dar ommi aħjar miegħek xejn ma ntqajt imħabti kollha tajt lilek bl-isbal wara indunajt fil-bidu tan-nabur tagħna kem kontajt li kliem sabiħ imma meta iżżewwiġna wara kollox tar marriħ li tratejtni għax li leftajt waħdi ħallejtni minar ma stħajt kem kontajt li illi tħobbni jiena fuqek iġġennit xfettilli imma xfettilli li lek mortemmit kem kontannaqni u tbusni xo qalbi li lek poġġejt u issa bdiltni ma ħaddieħor u għal kollox li nsejt li tratejtni għax li leftajt waħdi ħallejtni minar ma stħajt ta' kol jum kol filaxija dejjem nitlob għalek jien ħalli forsi terġa' lura biex nerġgħu ngħixu flimkien tweġġa' li x'iżjed lil qalbi iġġani x'inxerred moħħ jiena lesta biex naħfillek għalik għandi l-bib miftuħ melejja lura la tiksirnix biex iżjed qalbi ma tweġġalix bil-biki li bikkejtni lil-qalbi qsamti li tnejn xfettillek laqtu ħallejtni ma naf li għamiltlek xejn issa lilek qed nitolbok biex terġa' lura id-dar ħalli ngħixu ħajja ġdida li kienu li sar melejja lura la tiksirnix biex iżjed